Bil-ħila tagħkom hija inizjattiva li tirrikonoxxi lill-għalliema li joħolqu riżorsi ġodda għall-istudenti. It-tim tal-Sinna tkellem ma' Anton Falzon, assistent kap fi skola primarja tal-Istat, li flimkien ma' edukaturi oħra ħadem fuq ktieb diġitali. Bil-ħila tagħkom hija skema tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu li naturalment ħeġġeġ lilna l-edukaturi biex noħolqu riżorsi innovattivi għat-tagħlim tal-Malti b'mod partikolari. Peress li hawn nuqqas kbir ta' riżorsi diġitali, bil-Malti xtaqt noħloq riżorsa interattiva. Jekk it-tfal tagħna sa minn età żgħira ma jkunux esposti għall-ilsiem Malti permezz ta' mezzi diġitali minn età bikrija, jiena naħseb li ikun hemm iċ-ċans li dawn jitilfu il-vokabularju bażiku bħal ngħidu aħna n-numri, il-kuluri u x'naf jien biex ngħidlek. Din hija sfida li bħala nazzjon qed niffaċċjaw fl-era diġitali u allura inħeġġeġ ukoll lil edukaturi oħrajn bħali biex huma wkoll joħolqu aktar riżorsi bħal dawn. Issa rigward l-istorja li ktibt jien, isseħ fil-ġnien ta' Sant'Anton fit-tfulitna ta' spiss konna nżuruh bħala tfal biex anki naraw l-annimali l-lum il-ġurnata forsi naqsu xi ftit l-annimali. Imma minn Sant'Anton kont ħadt l-ispunt biex anki niżviluppa din l-istorja għalkemm l-lum kif qedtilkom m'hemmx annimali f'Sant'Anton, xorta waħda it-tfal huma familjari biex ngħidlek u ġieli anki żaru l-ġonna ta' Sant'Anton. Huma jistgħu jorbtu l-ġirajja tal-xadini Halloween mal-esperjenzi tagħhom. Kull paġina wieħed isib l-animazzjonijiet u anki l-mużika fl-isfond u naturalment it-tfal meta jaraw dawk il-kuluri, dawk l-animazzjonijiet jiċċaqilqu jimmotivhom aktar l-tfal. Allura ktieb bħal huwa dan għall-ktieb li qed ngħid ċertament iħeġġiġhom biex jaqrawh. Fil-fatt dawna il-kotba irawmu wkoll imħabba għal aktar qari fejn qabel konna mdorin naqraw bil-ktieb illum permezz ta' e-book bħal dan it-tfal għandhom opportunità li anki jisimgħu it-test li jkollhom qudiemhom, jiġifieri jkun qed jinqara u fl-istess ħin ukoll jistgħu jaqraw huma stess. Barra minn hekk, wieħed għandu ċ-ċans ukoll li jażel li jirrekordja leħnu u anki jisma' lilu nnifsu meta jkun qed jaqra proprju l-istorja. Il-kliem waqt li jkun qed jinqara jkun anki mixawl biex it-tfal ikunu jistgħu jsegwu aħjar dak li qed jinqara. Teb ngħidlek li mal-ktieb hemm ukoll diversi attivitajiet edukattivi u ta' gost biex anki wieħed jifhem il-qari li jkun qed jaqra l-istorja li jkun hemm qudiemu. Hemm logħob bħal ngħidu aħna il-fittiexa wieħed joqgħod ifittex il-kliem, kliem li jkun diġà der u ntuża fl-istorja, imma qatt l-istampa tipo ta' jigsaw puzzle għati kulur lill-istampa, insomma mexxi l-kelma biex timla l-vojt u x'naf jien. Ekku, il-ktieb huwa friendly biex it-tfal li jkunu qegħdin jużaw, it-tfal tat-tielet u raba' sena b'mod speċjali għandhom struzzjonijiet ta' kif wieħed juża l-ktieb partikolarment, hemm imbagħad taqsima oħra id-daħla għall-karattri u anki l-istorja in ġenerali. Kif qedtilkom diġà wieħed jista' jaqra l-istorja u jirrikordja lilu nnifsu u wieħed jista' jisma' l-istorja u anki ġast jaqra mingħajr ma jisma' xejn biex ngħidlek. U hemm l-attivitajiet. Wieħed jista' jniżżel din l-istorja dal-ktieb diġitali mis-sit elettroniku malti.skola.edu.mt. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.